Jismu Jason Caruana, ir-raġel li kien interrogat brabta mal-arrest ta' Daniel Muka wara li l-pulizija fil-bidu tal-ġimgħa skoprew li l-Malti kien qiegħed iżomm moħħbi lill-Albanis li huwa suspettat ewlieni fil-każ tal-qtil doppju f'Taslima. Is-sorsi tagħna żvelaw li Caruana li għandu 41 sena għatta l-lejl fil-lokab tad-depow fejn imbagħad tul il-jum komplew l-interrogazzjonijiet. Ir-raġel magħruf bil-laqam Xamula Power jgħix fil-post fejn seħħ ir-rejd ta' tlieta fil-Florjana. Jason Caruana huwa magħruf sew fil-komunità Furjaniża u dawk li tkellmu magħna qalulna li jafuh bħala persuna ġenwina u li jgħin lil kulħadd. Ftit ta' snin ilu Caruana kien lesta programm ta' riabilitazzjoni mid-droga. Dan l-istazzjon jista' jikkonferma illi hu ġie rilaxxat ftit ta' sigħat ilu fuq police bail. Apparti Jason Caruana f'din l-operazzjoni, l-pulizija żammew ukoll iż-żagħżugħ Niko Aġus, iżda hu kien ġie rilaxxat it-tlieta stess għal ħabta ta' 3:30 ta' wara nofsinhar. Ir-rejd fil-Furjana fejn ġew sparati wkoll 4 flashbangs kien koordinat mill-Pulizija tal-Special Intervention Unit flimkien mal-uffiċjali mit-taqsima tar-reati maġġuri u tal-forensika. Ftit tal-minuti wara ġiet indirizzata Crime Conference mill-Kummissarju tal-Pulizija Angelo Gaffa. Illum il-każ qiegħed fażi delikata ħafna, l-investigazzjoni huma f'parti delikati ħafna. U tifmu li f'dan l-istadju l-Pulizija ma tistax tiżvela aktar dettalji. Il-Kummissarju konferma l-istorja ta' Net News li l-vettura użata fid-delitt doppju instabet barra l-Isptar San Luqa u mhux fil-parkeġġ kif ir-rapport tax-Xandir Nazzjonali. Fil-vettura nstabu oġġetti li jorbtu il-vettura max-xena ta' reat u fosthom allura nstabu ħwejjeġ, stabu proprjetà li ttieħdet minn fuq il-post, kif ukoll il-pjanċi li deru imwaħlin fuq il-vettura li deret titlaq mix-xena tad-delitt. Is-suspetti dwar l-Albaniż Daniel Muka komplew jissaħħu fit-tmiem il-ġimgħa meta hu ma baqax imur lassa jiffirma dak li huwa magħruf bħala il-bail book. Kruċjali wkoll kien ir-ritratt li ttieħed minn kameras ta' CCTV li kif żvela Net News tali l-investigaturi idea ċara ta' min huma l-aggressuri illi qatlu lil koppja f'Taslima. Għalkemm sa issa il-persuni kompliċi fil-qtil ta' Pandolfino Maċjowski għadhom ma nstabux. Daniel Muka qed jinżamm fiċ-ċella tad-depo.